Is-Serb Sirdan Simic ġie kundannat 5 snin ħabs wara li nstab ħati li f'April tas-sena li għaddiet darab gravi lil Ryan Magro f'wiċċu bi fliexkun tal-ħġieġ f'ħanut tax-xorb fil-Qawra. Konsegwenza ta' dan l-inċident, Magro ġarrab ġrieħi permanenti f'għajnejh ix-xellugija. Il-każ seħħ fil-lejl ta' bejn l-ewwel u 2 ta' April tas-sena li għaddiet f'bar f'San Pawl il-Baħar meta l-akkużat darab gravi lil Ryan Magro. It-tabib David Aġus xed fil-qorti illi meta eżamina lil Magro dakinhar li ddaħħal l-isptar sablu bosta ġrieħi f'wiċċu f'għajnejh u kellu vista batuta minn għajnejh ix-xellugija. Qal illi meta eżaminalu għajnejh sab li kien hemm emoraġija fuq in-naħa ta' barra tal-għajn huwa klassifika dawn il-ġrieħi bħala gravi. Fid-deċiżjoni tagħha l-qorti preseduta minn Maġistrat Joe Mifsud qalet li l-qorti m'għandha l-ebda dubju illi l-akkużat ta' daqqa lil vittma okkaġunalu diżabilità permanenti f'waħda minn għajnejh. Il-Maġistrat Mifsud ikkundanna lis-Serb 5 snin ħabs waqt li ordnalu jħallas l-ispejjeż tal-qorti, ordna wkoll l-uffiċjal ewlieni tal-immigrazzjoni biex hekk kif il-ħati skont as-sentenza ta' ħabs jibatu lura lejn pajjiżu.